Ir-riżenja ċ-Chairman tad-Dipartiment tal-Onkoloġija tal-Isptar Buffa Dr. Stephen Brincat. Fi stqarrija b'reazzjoni għal din l-aħbar, il-kelliem ewlenija tal-Partit Laburista s-Saħħa Mary Louise Colejro Preca iddeskriviet dak li qed jiġri fil-qasam tal-onkoloġija bħala sitwazzjoni inkwetanti. Bl-esperjenza kbira li għandu Dr. Stephen Brincat huwa bħala onkoloġista ewlieni f'pajjiżna. Huwa rriżenja minħabba li ma kienx qed jaqbel ma' diversi aspetti tal-politika li iħaddem u jrid iħaddem il-Gvern f'qasam daqstant sensittiv, il-kura tal-kanċer. Colejro Preca qalet li din l-aħbar iġġib fix-xejn il-ftaħir tal-Gvern. Hija simmiet diversi problemi u deċiżjonijiet ħażina f'dan is-settur fosthom it-trattament li mhux jingħata fl-Isptar Buffa u waiting lista mill-anqas 9 xhur għaliex il-Gvern ma ħax il-pariri tal-konsulenti tal-onkoloġija fil-pront. Għal dan kollu qalet Colejro Preca, il-Gvern ma weġibx biex jista' ġie ffaċċjat bir-riżenja taċ-Chairman tad-Dipartiment tal-Onkoloġija għaliex ma jaqbilx mal-politika tal-Gvern f'dan il-qasam. Colejro Preca sfidat lill-Gvern biex jispjega u jgħidu x'minnu li ħareġ sejħa biex jappunta Chairman għall-Dipartiment li fih jiġbor żewġ speċjalizzazzjonijiet f'daqqa, l-ematoloġija u l-onkoloġija. Saħqet ukoll il-Gvern għandu dmir jgħid ukoll jekk iċ-Chairman preċedenti rriżenjax għaliex tal-parir biex dawn iż-żewġ speċjalizzazzjonijiet ma jitħaltux. Colejro Preca qalet li b'dak li qed jagħmel il-Gvern qed jirriskja li jkollu Chairman li ma jkunx jifhem fir-radjoterapija.